Il-liġi tal-whistleblower hija waħda mill-aktar liġijiet importanti li daħħal il-Gvern, għalhekk il-ħtieġa li titħaddem bl-aħjar mod. Għal dan il-għan il-Ministru tal-Ġustizzja Win Bonnici ħabbar numru ta' suġġerimenti li semmihom f'seminar li kellu lan li jiddiskuti l-liġi sena wara li daħlet fis-seħħ. Waħna derinna li niltaqgħu ma' nies kollha involuti biex nanalizzaw it-tajjeb ta' din il-liġi kif qed taħdem on the ground u fejn nistgħu nkomplu ntejbu. U fil-fatt illum ħarġu numru ta' proposti li l-Gvern se jkun qed jikkonsidra. Wieħed mill-aktar suġġerimenti li spikka kien dak li jsir unit ċentralizzat biex isiru rapporti fih. Spjega f'aktar dettall il-kap tal-Helpline Unit fih dan il-Ministeru tal-Ġustizzja Godwin Police. F'dan il-unit biss daħlu 48 każ f'9 xhur. Importanti li jkun hemm dan il-unit għas sempliċi raġuni li meta bniedem għandu bżonn jagħmel rapport, jaf fejn għandu jagħmlu, jaf ma' min għandu jagħmlu u jaqaf hemm u ma jidirx iktar. U naturalment mbagħad sta għal dal-unit ċentralizzat jieħu ħsieb bil-każ li jkollu f'idejh. Il-Ministru Win Bonnici rimarka kif il-liġi tal-protezzjoni tal-informatur toffri biss protezzjoni lil persuni impjegati. Għalhekk suġġeriment ieħor kien dak li tkun emendata din il-liġi sabiex tkopri l-menti minn persuni li mhumiex impjegati. Il-Ministru qal li l-Gvern se jkun qed janalizza kull suġġeriment li sar, anki dak tal-kelliem tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi biex din il-liġi tkun estiża għal membri ta' korpi dixxiplinati bħall-Pulizija.